Wara laqgħa ta' satejn fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra baqa' ma ntlaħaqx ftehim dwar dati għad-diskussjoni fuq il-mozzjonijiet tal-Oppożizzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern u dwar Richard Kakija Karwana. Għall-ewwel il-Gvern ippropona li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern tiġi diskussa fl-4 ta' Ġunju. Wara nuqqas taqbil mill-Oppożizzjoni u mid-Deputat Franco De Bono, l-Ispeaker ippropona li l-diskussjoni issir fit-23 ta' Mejju. Iżda l-Gvern ried li din id-diskussjoni tkun tista' tibqa' għaddejja sal-31 ta' Mejju. Jidher l-Gvern qed jaqbel ma' 23 ta' Mejju, però irid itawwel id-diskussjoni sa' 30 ta' Mejju. Hemmhekk ma qbilniex. Ġustifikata raġuni illi normalment seduta tieħu di diskussjoni mozzjoni bħal di jew żewġ seduti minn għalfejn dan it-titwil kollu. L-Oppożizzjoni fakret li fis-7 ta' Diċembru kien hemm qbil li l-mozzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern tkun diskussa sal-aħħar ta' Jannar li għadda. Quddiem in-nuqqas taqbil il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra aġġorna nhar l-erba' fis-6:30 ta' filgħaxija fejn ser tkompli d-diskussjoni. Ovvjament biex nipprova naslu fid-dati. Jekk le, allura mbagħad ovvjament nimxu skont il-proċedura li hemm stabilita min-naħa tal-standing orders tal-Parlament. L-Oppożizzjoni ser tkompli tinsisti għal ħarsien tad-demokrazija parlamentari. Aħna qed niġġieldu għad-dritt demokratiku biex insaħħu lill-Parlament, imma jekk l-Speaker rid li jissejvja d-demokrazija parlamentari, iħalli d-diskussjoni sejra, jekk il-Parlament, id-demokrazija parlamentari tisfaxxa, l-Speaker ma jagħtix id-dritt li niddiskutuha.